Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Jew ninġabru biex niċċelebraw flimkien dal-moment sabiħ, flimkien mal-mulej, jew nitlu u nixtiequ dejjem iktar li insiru dejjem aktar familjari mal-mulej u nitlu iktar viċin miegħu. Bekk ejjew narfu n-naqasijiet tagħna. Ħalli nħejju ruħna għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa. Int ma'allem tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Int raj tajjeb tagħna, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int sultan ħanin tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfirlna d-dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna id-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Eżodu. Fit-tielet xahar mill-ħruġ ta' wlied Iżrael mill-art tal-Eġittu, dakinhar stess waslu fid-deżert tas-Sinaj. Wara li refgħu t-tinet minn Rafadim, waslu fid-deżert tas-Sinaj u wafqu t-tinet fid-deżert. Iżrael waqaf it-tinet hemm biswit il-muntanja. Il-mulej qal il-Mosè: Ara jiena ġejlek fi sħaba sewda, ħalli l-poplu jismani nitkellem miegħek u jemmen fik ukoll għal dejjem. U Mosè qal il-mulej kliem lill-poplu. Il-mulej qal il-Mosè: Mur dejn il-poplu u konsagram illum u għada. Jaħslu ħwejjiġhom u jħejju ruħhom għat-tielet jum. Għax fit-tielet jum il-mulej jinżel fuq il-muntanja tas-Sinaj quddiem għajnejn il-poplu kollu. Fit-tielet jum mas-sebħ kien hemm ir-ratu beraq u sħab oħxon qatt tal-muntanja. Instema' wkoll iż-żarżir qawwi ta' tromba u trijet il-poplu kollu fil-kamp. Mosè ħareġ il-poplu mill-kamp biex jiltaqgħu ma' Alla u wafqu f'riġlejn il-muntanja. Il-muntanja tas-Sinaj bdiet iddaħħan kollha kemm hi għax niżel fuq għall-mulej fin-nar. Id-duħħan beda tilha l fuq bħad-duħħan tal-forn u l-muntanja kienet teżżed kollha. Kull ma jmur id-daq ta' tromba kien dejjem jitqawwa. Imbagħad kellem Mosè u Alla wieġbu brada. U niżel il-mulej fuq il-quċċata tal-muntanja tas-Sinaj u l-mulej sejjaħ lil Mosè biex jitla' fuq il-quċċata tal-muntanja u Mosè tala. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int mulej Alla ta' missirijietna. Imbierek ismek qaddis u msebbaħ. Flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-sebħ imqaddes tiegħek. Imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek. Flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abissi. Imbierek int fil-wisa kollu tas-sema. Flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Infaħrek missier sid is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejkni. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien
resqu lejn Ġesu d-disċipli u staqsewh għaliex tkellimhom bil-paraboli. U weġibhom għax lilkom ingħata li tarfu l-misteri tas-salta ta' sfawiet. Iżda lilhom dan ma kienx moti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu iż-żejjed ukoll. Iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Jien għalhekk inkellimkom bil-paraboli għax ħarsu kemm ħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux. U hekk isseħħ fihom il-profezija ta' Eżajija li tajt: tisimgħu kemm tisimgħu ma tifhmux u tħarsu kemm tħarsu ma tarawx. Għax il-qalb ta' dan il-poplu twebset kienu tqal biex jisimgħu b'widnejhom u għajnejhom li ma jmorrux jaraw b'għajnejhom u jisimgħu b'widnejhom u jifhmu b'moħħhom u hekk ibidlu ħajjithom u jien infejjaqhom. Intom iżda ħenjin għajnejkom għax qegħdin jaraw, ħenjin widnejkom għax qegħdin jisimgħu. Tassew ngħidilkom li bosta profeti u nies ġusti xtaqu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intom u ma samawx. Il-kelma tal-mulej. Iri lilek Kristu. Zal-aħħar ħdud u ġranet smajna fil-Vanġelu il-Ġesu li jitkellem u jgħallem permezz tal-paraboli. Il-paraboli li huma stejjer b'talima. Fl-istess ħin mhux talim ta' għarfien biex inkun naf, imma hija stedina biex niskopri, biex nidħol għal din l-avventura illi hemm fit-talima ta' din l-istorja. U dan il-mod ta' talim li kien jgħallem Ġesu kien għajjem kurżità wkoll fidejn anke frasi disċipli, propju għanqal kurżità u staqsewh għaliex tkellem il-poplu u lilna bil-paraboli. Għaliex ma tkellimniex ċar, għaliex ma tinniex informazzjoni. Jekk qed titkellem fuq is-saltna ta' Alla, ejdilna x'inhu. Ma Ġesu jixtieqna li nidħlu għal din l-avventura, dan il-vjaġġ. U fost il-poplu kien hemm diversi persuni li kellhom anka xewqat differenti għas-saltna ta' Alla. Min xtaq illi s-saltna ta' Alla jiġi billi jeħlishom mir-Rumani. Jew inkella ħasbu l-Fariżej li is-saltna ta' Alla tiġi meta aħna nkunu rigorużi għal kull liġi b'mod kważi fundamentalista li nosservaw dik il-liġi bir-raqqa kollha, hija l-liġi illi ssalvana. Mentri Ġesu ġie biex jgħaddilna dan il-messaġġ mhux biss bil-kliem imma propju bil-ħajja tiegħu kollha. Illi Alla lilek iħobbok u li Alla huwa qrib tiegħek, huwa qrib tagħna. U għax Alla huwa qrib tagħna mela qed jistedinna biex aħna nidħlu iktar fil-fond u nsiru familjari miegħu, familjari ma' Alla. U għalhekk mhux kulħadd seta' jifhem dawn l-istejjeb talima, dawn il-paraboli. Għax qabel ma tifhem irid ikollok il-perspettiva ta' kif tħares lejn is-saltna ta' Alla b'mod tajjeb. U tajjeb il-insaqsi jiena għalija Ġesu minnu. Ġesu huwa dak illi naħseb illi jsolvi li problemi biex inkun nista' nieħu pjaċir kemm jista' jkun. Ġesu huwa dak illi forsi nagħmillu xi wegħda jew tnejn u jeħlisni mid-bagħtija. Ġesu huwa dak illi jagħtini l-veru sens ta' ħajti. Ġesu minnu. Ġesu huwa persuna storika illi għex 2000 sena ilu u li iffurma il-Knisja u nħossni ma' dan il-klabb nħossni tajjeb u nħossni
ek sikur minnu ġesu għalija. U għalek tajb li aħna illum propju nilqaw dil-istedina ta' Ġesu biex nilqaw dak illi rrid jurina Ġesu. Mhux biss dak li aħna nixtiequ u dak li aħna rridu biex ikunu komdi, biex ikunu tajjeb dil-ħajja. Imma dak li verament Ġesu qed jistedinna għal iktar imħabba li nirċievu mill-Missieħ minnu bil-qawwa tal-Ispiritu ta' Alla. U għalhekk jew nagħmlu koraġġ biex inkomplu nilqaw. U meta nħossuna li qegħdin nirreżistu għax forsi dak li jixtieq jagħtina Ġesu ma jaqbilx ma dak li kunu nixtiequ aħna fil-profond ta' ħajjitna ta' qalbna, nitolbu l-Ispiritu ta' Alla biex jgħinna naffrontaw lil nafusna u nikbru, nkomplu f'dan il-vjaġġ il-Mulej provdilna. Kulħadd b'mod tiegħu imma kollha ilej il-Missieħ. Ejwa issa isperati mill-kelma ta' Alla nresqu t-talbiet tagħna. Nitolbuk Mulej għall-Knisja tiegħek biex verament nidħlu għal din l-avventura li narfu lilek Mulej Ġesu u nxandru din l-aħbarijiet tajba satru fl-art kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għat-tfal, għall-adolescenti, għaż-żgħażagħ biex jirċievu mill-adulti eżempju sabiħ, eżempju tajjeb, eżempju illi jgħinhom isiru persuni iktar tajbin u li jarfu l-sens tal-ħajja huwa fl-imħabba ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Kif anke fil-Portugal u madwar id-dinja tant żgħażagħ qegħdin iħejju ruħhom biex imorru għal World Youth Day, nitolbu għalihom, għall-organizzaturi, nitolbu għall-Papa, għal dak kollha li se jkunu preżenti sabiex tkun verament esperjenza ta' Knisja illum. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-ġenituri, għall-edukaturi oħra, fl-iskejjel, f'ambjenti differenti, fil-gruppi ta' żgħażagħ, f'tant ambjenti fejn hemm tant persuni li jixtiequ illi ikunu ta' eżempju tajjeb u li jgħinu il-dawk li huma iżgħar minnhom u oħrajn sabiex ngħixu ħajja illi inti Mulej Ġesu tixtieqna li ngħixu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk għall-erwieħ tal-mejtin kollha sabiex Mulej tagħtihom il-glorja tal-ġenna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. F'qalbna jew nresqu it-tal personali tagħna. Mistej qaddis tatina l-Ispiritu qaddis tiegħek biex aħna infittxu u nagħmlu dak li tixtieqna inti għax huwa tal-akbar ġid għalina b'mod personali u għalina bħala komunità. U dan nitolbulek Missieħ bi Kristus Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla, il-Missi li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U għall inti ġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddist dak ta' Abel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħaj lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej mis-sieq qadis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irraddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irraddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. U għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir nfaħruk u ntennulek Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wasanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejnata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, raddi l-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol warlik laħaj l-kalċi, reġa raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Ħamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkija tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajrax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu s-Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar mulej ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħolhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini imqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha illi għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek
Alla missi li tista kollox, fl-imkien ma l-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna namlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna d-dnubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-midġja tas-Salvator tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtihom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif araftu il-misteri tas-sema hekk ukoll dbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristus Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. U jberkom il-mulej Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlisejna u jaqaf magħna, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfirna d-dunubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna li kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Nikkontemplaw nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tagħmel fix-xmara Ġordan. Missejna li inti fisma u jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sama ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina li tkun bnidem bħalna. U Ġesu tijaj aħfrilna d-dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, xu l-ġenna lewih kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikontemplaw nikkonsidraw fit-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-mewt jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sama egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, maħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalni xi tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-tana, Ġesu twilet għalina u tkun liben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi aħfirna d-nubitna, ħajsna minn nar tal-infern, u l-ġenna kollha speċjalment dak kollha li għandhom bżonn ta' ħlina tiegħek. Kodiplow nikkonsidraw fit-tielet misteru minn tal-dawl li meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-mewt titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sama egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, maħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħalni xi tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija il-mulej miegħek, imbejka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija il-mulej miegħek, imbejka inti fost in-nisa u nbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija, bil-grazzi memlija il-mulej miegħek, imbejka inti fost in-nisa imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Glorja lill-Missieħ u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalli kisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina li tkun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfirna d-dunubietna, aħlisna minn nar l-infern, kull ġenna l-ewwel kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidew nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-daw meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Misterna li inti fisma wiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-sama egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru li minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfirlna d-dunubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-ewwel kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidew nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Misterna illi inti fisma wiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sama egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzi memlija l-mulej miegħek,
Imberka inti fost in-nisa u mbiek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija mulejmiek, imberka inti fost in-nisa, imbiek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija mulejmiek, imberka inti fost in-nisa, imbiek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u imbiek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija mulejmiek, imberka inti fost in-nisa, imbiek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija mulejmiek, imberka inti fost in-nisa, imbiek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija mulejmiek, imberka inti fost in-nisa, imbiek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija mulejmiek, imberka inti fost in-nisa, imbiek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana minn. Glorja lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Slim għalik Sultana, om taħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik. Lilek inajtu, għalli xaħna t-turfnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, daw għalejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turftament lil Ġesu. Frott imbijek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. L-intenzjoni tal-Papa. Is-sejna li inti fisma u titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missir u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għall-irwieħ ta' purgatorju għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fislim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità mqazza Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull faħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri tal-lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina.
Saħ kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana imtella is-sema, Itlob għalina. sultana tal-riżarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dunubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dunubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dunubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijak, mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem li s-saxħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, nkunu meħlusin id-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem bi Kristus jidna. Amen. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Raznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-terfin tal-irwieħ. Amen. Slima lik, ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġna Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija, ditek il-fiduċja tagħha. Miek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina u mexxina fi triq il-ħajja. Aqlana il-grazzja, il-ħniena u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Toroko, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazzi Falzon, Itlob għalina. Beata Adriodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misterju tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem għaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierka il-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Imbierek San Giusepp arus kastismu tagħha.
Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.